Fis-sena 2010 l-Gvern franka 40 miljun euro minn nefqiet fuq it-tard snari u 60 miljun euro fuq is-sussidji lil Malta. Fl-istess żmien il-Gvern żied it-tariffi tad-dawlu tal-ilma u għabba lil familji Maltin u Għawċin b'77 miljun euro li minnhom 38 miljun euro biss kienu dovuti għaż-żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Fl-istess ħin il-Gvern neħħa l-benefiċċju tal-enerġija. Il-kellim ewlieni Laburista Carmen Novella qal li tul is-sena 2010 il-Gvern daħħal 24 miljun euro minn amnestiji tal-income tax. Il-Gvern qed jgħid li l-istatistika dwar il-finanzi pubbliċi turi li l-pajjiż qabad ritmu tajjeb. Carmen Novella qal li jekk din l-istqarrija trid titqiegħed bis-serjetà fil-budget li ġej il-Prim Ministru għandu jnaqqas it-taxxa tad-dħul għal 25%. Il-Gvern kien wieħed li ser jagħmel dan fl-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Iżda minn dan kollu baqa' ma sar xejn. Carmen Novella tkellem dwar l-investiment f'Malta u kif fl-2010 f'Malta dan kien ta' 16.3% tal-ġid nazzjonali fil-waqt li l-medja ta' żona euro kienet ta' 19.2%. Fl-istess ħin l-investiment ta' żona euro kien kważi ta' 100 biljun euro ola minn dak tal-2005 fil-waqt li f'Malta kien ta' 29 miljun euro anqas mill-2005. Carmen Novella qal li dawn il-figuri dwar l-investiment f'Malta juru li kienu fost l-aktar baxxi fl-istorja. Carmen Novella qal li dan kollu juri kemm l-analiżi li għamlu l-Ministru Tonio Fenek u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar il-finanzi tal-pajjiż kienet analiżi superfiċjali.